Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ma weġibx għal domanda li saritlu dwar id-dikjerazzjonijiet tal-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia fil-waqt li der skomdu għall-aħħar. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista li kienet indirizzata mill-kap innifsu. Propru jumej qabel, l-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia qal li l-kap nazzjonalista kienet jieħu rigba b'xejn minn fuq id-deċiżjoni tal-qorti ċivili li fiha ġew annullat il-kuntratti marbuta mal-konċessjoni ta' 3 sptarijiet u ordnat biex dawn l-isptarijiet jiġu ritornati lill-gvern mill-Vitis Global Healthcare u Stewart Healthcare. One News staqsa dwar dan bil-kap nazzjonalista jinjora kompletament il-mistoqsija tal-ġurnalist u jilebbet lejn l-uffiċċju tiegħu. Dr. Grech, għajt ma waġibniex, qed tieħu rigba b'xejn fuq il-każ tal-Vitis kont kif qallek Mario Gallia jew le? Unselmilkom. Għaliex qed tiddejjaq twieġeb, Dr. Grech. Qed tieħu rigba b'xejn jew le? Il-Partit Nazzjonalista prova jaħbi dan tant li impjegat fid-Dar Ċentrali prova jgħid il-fatt li l-Kap Nazzjonalista ma weġibx għad-domanda li saritlu u mar qudiem il-kameraman ta' One sabiex jattilu l-viżwal. Dr. Grech, għajt ma waġibniex, qed tieħu rigba b'xejn fuq il-każ tal-Vitis kont kif qallek Mario Gallia jew le? Għaliex qed tiddejjaq twieġeb, Dr. Grech. Qed tieħu rigba b'xejn jew le? Id-dikjerazzjoni ta' Mario Gallia fil-konfront ta' Grech waslet fid-dawl tal-fatt li fi żmien meta Adrian Delia resaq il qudiem din il-kawża ċivili huwa tħalla jagħmel dan waħdu mill-Partit Nazzjonalista u mill-establishment li baqa' jiddomina fih danu. Delia stess kien ikkonferma dan fuq il-programm Miswed fuq l-Abjad lura fl-2018 fil-waqt li One News fl-istess żmien kien żvela kif għal din il-kawża Delia ma kisibx l-appoġġ tal-kumplament tal-grupp parlamentari tant li l-kawża kienet iġġib biss il-firma tiegħu. Mux tal-li jek tal-li fis-sajf tal-2020 Adrian Delia tqaċċat mitmun tal-Partit Nazzjonalista mill-Blue Heroes tal-Establishment biex minfloku tpoġġa Bernard Grech. Mario Gallia sostna wkoll li min mar jippoppa sidru fil-konferenza tal-Partit Nazzjonalista kienu l-istess nies li ħallew lill-eks kap waħdu meta ried li l-kawża ssir mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Gallia kompla jgħid li dakinhar li Delia tal-abdan huwa sema b'widnejh il-biża' minn bosta mill-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li Vitals jirreaġixxu u jfittxu lill-Partit Nazzjonalista. Gallia saħansitra sfida lil dawk li llum jappartienu fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista sabiex jazzardaw jgħidu li dan mhux minnu u jiddeskrivihom bħala oqbra mbajda.